ħafna minna spiss jirreferu għall-ewwel deċiżjonijiet ortografiċi tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti bħala l-bidliet il-ġodda. Imma dawn la huma bidliet u lanqas huma ġodda għax ħarġu fl-2008. U allura nistaqsu x'inhuma sewwa sew l-ewwel set ta' deċiżjonijiet. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti twaqqaf fl-2005. Qabel twaqqaf il-Kunsill l-aġġornamenti tal-kitba tal-Malti tal-ortografija tal-Malti kienu fidejn l-Akkademija tal-Malti. Nafu ħana li l-lingwa timbil, timbidel ma' żmien. Meta twaqqaf il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, waħda wieħed mix-xogħlijiet tiegħu kien li jirregola li jaġġorna r-regoli ta' kif nikbu bil-Malti. Mela qed nitkellmu fl-2005. Allura fl-2005 il-Kunsill sar responsabbli minn dan l-aġġornament. Kellna numru ta' kliem. Li stajna nikbuh b'modi differenti. Varjanti nsejħulhom, jiġifieri inti għandek mod varjat ta' kif tikteb l-istess kelma. Kulħadd jgħidha l-istess, imma stajt tiktebha differenti. Pereżempju, fejn ha' fin, fil-għodu li stajt tiktebha maquda jew mifruda bis-sink. Fil-għaxija l-istess ħaġa, illum, il-bieraħ. Allura, minħabba din il-ħaġa kienet tinħoloq inċertezza ta' kif għandek verament tikteb dal-kliem. L-istess kliem bħala wissu, tiftaħ kalendarju, issiba miktuba waħda, tiftaħ kalendarju ieħor issiba miktuba bid-doppja we u ridet tittieħed deċiżjoni. Issa diema l-ewwel daqqatajn, forsi tinstema' komda li inti għandek modi differenti ta' kif ħad tikteb l-istess kelma. Imma fil-prattika kienet qed toħloq problemi serji. Pereżempju fl-edukazzjoni, la darba fil-għaxija, pereżempju jekk nieħdu dal-eżempju, la darba fil-għaxija stajt tiktibha maquda jew mifruda. U tnejn kienu tajbin, kellek studenti li qed jiġu malma li għandhom jikbu fil-għaxija biex nibqgħu fuq l-istess eżempju maquda, kelma waħda. U kellek studenti oħrajn li qed jintalmu li biex jikbuha mifruda. U allura daqqa tara mod u daqqa tara mod ieħor fil-kotba u fil-testi bil-Malti. U allura l-ewwel eżerċizzju tal-Kunsill kien proprju dan li jipprova dawn il-mijiet ta' varjanti ortografiċi li kellna fil-Malti innaqsuhom kemm nistgħu. Qatt fadal minnhom, imma naħsbu li bda l-eżerċizzju indirizzajna numru sew minnhom. Pereżempju, vantaġġi ieħor ta' dan l-eżerċizzju ta' deċiżjonijiet numru wieħed kien illi meta inti ħadd tfittex kelma, allura se tuża l-faċilità tas-search fil-computer, pereżempju fejn fin fil-Word, jekk se tfittex fil-għaxija kelma waħda għax issa hemm mod stabili ta' kif se tiktibha, ħadd titlaqlek. Allura l-okkorrenzi tal-istess kelma se jitilgħulek aktar faċilment. B'mod ġenerali nistgħu ngħidu kif għadna mela ma nħoloq xejn ġdid imma ġew deċiżi ċerti forom. B'mod ġenerali nistgħu ngħidu li hemm kategorija ta' kliem li ġi deċiż li għandu jinkiteb separatament. Per eżempju, kliem li għandu it-tieni element tiegħu li huwa net, net. Dan il-każ kien hemm żmien fejn konna nikbu l-kelma maquda, per eżempju, rid nikteb l-ewwel net, fl-aħħar net. Kien hemm żmien fejn konna naċċettawhom kemm mifruda kif ukoll maquda. Deċiżjonijiet numru wieħed qed jgħidulna li kliem dan it-tip għandek jinkiteb separatament. Għandek kategorija wkoll fejn irid jinferjed huwa għandna ħafna espressjonijiet li nirrepetu l-istess kelma. Bħal meta ngħidlek baxx, ftit ftit. Daw id-deċiżjonijiet qed jgħidulna li meta inti għandek il-kelma dell-espressjoni b'żewġ kelmiet li jridu jkunu l-istess bħal baxx, tikka tikka, iridu jinkitbu separatament. Kategorija oħra kienet li naqdu l-kliem flimkien, pereżempju għandek il-prefissi. Il-prefissi fil-Malti ġi deċiż li b'mod ġenerali, b'regola ġenerali għandhom jingħaqdu mal-kelma ta' warajhom. Jiġifieri qed nikteb sotto kumitat jiena din il-kelma min issa niktibha kif ġi li dieret bis-sink jew inkella żewġ kelmi separati, imma irrid niktibha kelma waħda. Jiġifieri qed nikteb sotto kumitat jiena din il-kelma min issa niktibha kif ġi li dieret bis-sink jew inkella żewġ kelmi separati, imma irrid niktibha kelma waħda. Imbagħad għandek kategorija oħra ta' prefissi li għandek disa llum żdiedet oħra magħhom il-kelma ex bħal prim, second u terz. Dan huma prefissi li jridu jinkitbu separatament mill-kelma ta' warajhom. Bħal meta ngħidlek prim ministru ma niktibix maquda għax kien hemm żmien fejn konna narawha maquda, dan il-każ l-element prim irid jinkiteb separat mill-kelma ta' wara. Prim ministru. Jew inkella għandek second kuġin, irid nifrida nikteb second għalija u kuġin għalija.
kif għadna il-prefissi b'mod ġenerali jingħadu, ma jekk il-kelma ta' warihom tkun tibda bitra kbira, dak il-każ bejn il-prefiss u l-kelma ta' warihom irridu indaħlu s-sink. Pereżempju għandek il-kelma Taljan li huwa bħala non propju suppost nikbuha bitra kbira, jekk inti għandek ngħidu aħna xi ħadd li huwa kontra Taljani. Allura il-prefiss dak il-każ meta jiġi quddiem kelma li tibda bitra kbira jidħol is-sink bejnietu. Mela f'dak il-każ allura anti sink u Taljan tra kbira. L-istess inti għandek pro Inglis, mela ħanikteb pro il-prefiss. Imbagħad bis-sink wara Inglis għax it-tra kbira kelli ndaħħal dak is-sink bejn il-pro Inglis. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.